7 minn kull 10 persuni f'pajjiżna jużaw il-pjattaforma finanzjarja Revolut. Irrapportat dan il-Gazzetta The Times kif intervistat lill-uffiċjal tal-kumpanija responsabbli mit-tkabbir fin-nofsinhar tal-Ewropa. Hija spjegat li l-persuni li jużaw Revolut f'pajjiżna żdiedu bi 23% is-sena li għaddiet, għal total ta' 300,000 persuna. Dan huwa ekwivalenti għal 68% tal-popolazzjoni adulta f'Malta, skont il-figuri fl-aħħar ċensiment li sar. L-uffiċjal tal-kumpanija qalet li dawn iċ-ċifri klassifikaw lil pajjiżna ma l-aqwa 5 tiswieq li hija involuta fihom Revolut. Saħansitra sa issa din is-sena kien hemm żieda oħra ta' 7% fil-persuni li jużaw din il-pjattaforma. F'terminu ta' depożiti f'pajjiżna fuq din il-pjattaforma, is-sena li għaddiet dawn żdiedu b'40% u l-utenti tagħha nefqu flushom primarjament f'pajjiżna. Minnaħa l-oħra transazzjonijiet internazzjonali naqsu minn 24% għal 19%. Il-pjattaforma Revolut nediet fir-Renju Unit fl-2015 u sal-aħħar ta' Ġunju ta' din is-sena attirat li għamal 45 miljun klient, fil-waqt li espandiet lejn 38 pajjiż. Dan skont ir-rapport annwali tagħha għas-sena l-oħra. Revolut irnexxiel anki tikseb liċenzja biex topera bħala bank fir-Renju Unit, wara aktar minn 3 snin ta' diskussjonijiet mar-regolaturi, fl-istess ħin li tespandi fis-suq domestiku. B'din il-liċenzja issa l-kumpanija tista' twessa' u tipprovdi numru ta' prodotti u servizzi ġodda.